Avdat Bars. ماشي ايه يبدأ يبدأ عليك كيف احنا في الرسالة طب لا احنا بعد هي بس عادي لكن اصبر ليه ما عندي وجع مسؤول طبعا من هذه أحيانا نورا من هنا فين anche come hai cantato
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu il-mulej ma'kom. Jeħuti aħna l-lejla wkoll ninġabru biex nisimgħu il-kelma llum tgħidilna biex nisimgħu lilu u l-kelma vera li jdawwar il-kull bniedem li jiġi fid-dinja ibadqhom mulej fuqna. L-Ispiritu Qadis tiegħek biex idawwar il-moħħna u l-qalbna biex inħallu l-kelma tkellem lilna bi Kristu Sidna. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġakbu u lil ħoħ Ġwanni. Tellaħhom fuq il-muntanjolja waħedhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddib bħax-xemx u l-sbiesu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pietru qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn? Jekk trid intella hawn tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem sħaba kollha dawl għattietu u minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Għażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Id-dixxiepli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lejhom messahom u qalilhom: Huma la tibżgħux. Huma refu għajnejhom u maraw li ħadd ħlief lil Ġesu waħdu. Huma hawn neżli minn fuq il-muntanja. Ġesu ordnalhom u qalilhom: Tajdu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikoqqam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Mixtieqa dawl fid-lamet nisru induru lejk għal-verità. Poplu qaddis għamilna tiegħek dawl biex taraħ din
L-ewwel kliem li jingħaddu fil-Vanġelu li qal Ġesu fil-Vanġelu skont San Mark. Il-kliem li ġew repetuti fuq kull wieħed u waħda minna fil-bidu tar-Randan hija indem u emmen il-bxara tajba. Indem bil-Grik hija metanoia li ġejja mill-kelma metanus li tfisser biddel il-mentalità. Llum propju fuq din li iktar nixtieq li l-ħarsa tagħna tkun il-mixja tar-Randan hija mixja li titwassalna għal-lejt. Hija l-mixja li kien jagħmel il-katekumenu biex jirċievi l-mamudija. Xi kultant jaqbad jiddispjaċiri jien fil-knejjes għax xi kultant daw tlifnihom kollha minn moħħu li r-Randan ma tikolx ħelu u minn moħħu fir-Randan tisma' l-eżerċizzi ma kollox huwa mhux maqut. U min jagħmel via sagra, u min imur wara d-duluri, u min joħroġ ir-Redentur, imma kważi jekk tħares lejna ma tindunax li aħna poplu l qegħdin f'mixja biex iwassal għal-lejt l-iskop tar-Randan mhux ir-Randan. Aħna mhux qed nagħmlu mixja qisna dawk li jagħmlu trekking l-aqwa li jimxu, issa jarawx il-Ġordan, jew jarawx Sqallija, ma tagħmilhomx differenza l-aqwa li mxew. In-nisrani u xi ħadd li jrid jimxi lejn destinazzjoni miexi lejn meta, lejn skop. U allura ir-Randan daw l-40 ġurnata li inna jridu jilaqgħuna ftit ma' nfusna. Is-sejħa li rċevejna fil-bidu tar-Randan indem u emmen aħna mitlubin li noħduha bis-serjetà. Għax il-qalba tal-esperjenza tal-lejt għan-nisrani hija l-mamudija. U l-qalba tal-mamudija hija propju li jiena inħalli lill-Alla ineżżali l-bniedem il-qadim, l-attitudnijiet żbaljati tiegħi u jdaħħalni fil-bniedem il-ġdid maħluq fuq is-sura u x-xbieħ tiegħu. In-nisrani mhux xi ħadd li jbiddel xi biċċa minn ħajtu u le ma nibqax nidej, u le ma nibqax nirrabja, u le ma nibqax ngħid fuq in-nies. In-nisrani mhux dak, in-nisrani huwa dak li jħalli lill-Alla ibiddillu qalbu biex ikun jista' jara, jgħix u jħobb mod differenti. U għalhekk l-ewwel qari li kellna l-ġimgħa l-oħra u dejjem fir-Randan huwa l-qari tad-deżert. Alla jieħdok ġo d-deżert biex jara x'hemm fil-qalb tiegħek. U d-deżert ta' Ġuda fejn mar Ġesu litteralment huwa taħt il-livell tal-baħar. U l-iktar post font li hawn fid-dinja fejn hemm id-Dead Sea. Kważi 1000 kilometru l-isfel. Jiena għex ftit żmien Iżrael u mort kemm il-darba f'dan id-deżert, jekk ikollok daqsxejn mart ikun ħajaqdek xi rieħ, inti u nieżel bil-pressa tħoss widnejk ħajinfaqgħu. Għax id-deżert ta' Ġuda qiegħed taħt l-art. U aħna fil-ħajja tagħna parti minn ħajjitna biex nagħmlu din il-metanojja, biex nagħmlu din il-bidla, biex niffaċċjaw lilna nfusna, rridu ninżlu fil-qiegħ, rridu nidħlu fil-fond. Illum bil-maqlub. It-tieni qari li llum ħan nirriflettu fuqu li tina l-liturġija, li tina l-Knisja, kull sena daw ma tbiddilhom qatt fir-Randan hija fejn ħanaslu fuq il-muntanja. Jekk mortu Iżrael xi darba, issa diffiċli biex immorru issa sewwa, ma jekk mortu Iżrael tafu li l-muntanja Tabor qiegħda kważi 1800 pied il-fuq mill-livell tal-ilma, ġifieri bejn il-qiegħ ta' 1000 u 1800 kważi jagħmlu 3 kilometri mhux hekk il-fuq. Hija l-iktar muntanja għolja li hemm fin-naħa tal-Galilija. U allura li tara minn ġo fiha u partikolari għax aħna altru tara l-viżjoni ta' xi ħaġa minn ġo l-wied. Jina qot iż-żebbuġ, ġifieri jekk inkun wit l-infern, tafu li għandna wit l-infern, u tara ż-żebbuġ minn wit l-infern taraħ perspettiva partikolari. Huwa sabiħ ħafna ma taraħ minn taħt.
Jekk nitla fuq il-bejt tal-Knisja u nara żebbuċ minn fuq jew nġib drone, iż-żebbuċ jidher differenti ħafna. Aħna fil-ħajja tagħna dejjem għandna bżonn żewġ perspettivi kif naraw il-ħajja. Aħna xi kultant għandna bżonn nitlu fid-dettall, naraw fil-font, u xi kultant għandna bżonn naraw dak li ngħidulu il-bird's eye view, li tara l-ħajja tiegħek flimkien, li tara l-ħajja tiegħek bil-biċċiet kollha. Il-qari tal-lum jitkellem fuq fl-ikoni kun hemm dejjem miktuba l-kelma metamorphosis. Intom tifhmu bil-Grieku għax inkella nitkellem fil-vojt jiena hawnhekk. Metamorphosis tfisser bidla ta' forma. Mhux inbidelek Ġesu, mhux għamel magic u ġie xi ħaġa oħra. Imma fuq il-muntanja qaddisa, il-mulej Ġesu urihom minn vera kien. Neħħa għal ftit ħin il-purtira li kienet qiegħda iżżomm milli jaraw min kien tassew. Jisu għal ftit ħin xi ħadd jurik xi ħaġa, jisu inti tittawwal immaġinaw qegħdin jien naf iddur x'imkien u tittawwal mi wara l-purtira u tgħid wow hawn katedrala il kemm hawn sabiħ, il kemm hawn li inti ikollok glimpse ta' xi ħaġa li hija vera sabiħa. Il-ħajja nisranija kollha qiegħda biex ninbidlu. Dis-sena, din il-ġimgħa l-Knisja bdiet sena Franġiskana quddiem il-fdal ta' San Franġisk propju biex turina li fid-dinja kien hawn persuni li l-Mammudija għexuha fil-milja tagħha li nbidlu ta' vera. Hemm film jismu The Man Without a Face, ma nafx hekk qatt rajtuh ta' Mel Gibson. Jien nurih ħafna teachers. Fuq raġel li jirtira ġo gżira żgħira jisgħudex hekk jaqsam bil-vapur. Kien jgħix ħajja solitarja ħafna, ħadd ma kien jafu, ma kienx mill-post. Kien jgħix ħajja kważi dejjem jagħmel l-istess isajjar jiekol, imma kellu wiċċu sfigurat. Nofs wiċċu kien sfigurat. U bil-mod il-mod kien hemm tifel li kien għaddej minn broken family, kien jgħix ġo broken family, qabad ma dan ir-raġel, beda jmur fil-ġnien tiegħu, beda jkellmu dan raġel ma kien ikellem il-ħadd. Induna li dan ir-raġel kien teacher, daħar ġol dar tiegħu u sab li kellu ħafna kodba u talbu biex jibda jgħallmu bil-mod il-mod. Dak kellu hekk, kellu biża li jgħallem it-tfal u f'daqgħu il-ħin jibda il-film huwa sabiħ immens għax jibda juri kif dan ir-raġel beda jgħallem il dan it-tifel, beda jgħallmu l-letteratura, beda jgħallmu l-affarijiet, il-Shakespeare, beda jgħallmu u dan it-tifel bil-mod il-mod kuljum kien imur hemmhekk u jitgħallem minn dan ir-raġel. Imma meta kien ikun daqsxejn aljenat ir-raġel kien joqgħod iħarrislu lejn in-nofs ieħor ta' wiċċu li kien sfigurat qisu maħruq. U f'dal-film turi bil-mod il-mod kif dan ir-raġel darba minnhom jaqbad li t-tifel li ħarislu f'wiċċu u t-tifel saqsih kif ġralek hekk. U dan raġel jirrivelalu bil-mod l-istorja ta' xi ġralu li kien teacher kien qed jieħu grupp ta' tfal għal vaganza, il-van inqaleb u weħel il-ħabsu għax weħelu u wiċċu kien sfigura ruħu b'dan il-car accident u kien qata' qalbu li jgħallem, kienu projbulu li jkun viċin it-tfal u dan it-tifel kważi x'kien ra din il-qalb ta' dan ir-raġel it-tnejn fejqu lil xulxin. Ma baqax jara il-ferita li kellu f'wiċċu, imma sema l-istorja li għadda minnha. Aħna fil-ħajja nilbsu ħafna maskri. U l-problema l-kbira tal-maskri mhux il-maskra li tibda temmen il-maskra tiegħek. Jekk il-ġimgħa l-oħra fil-żmien tar-Randan il-Knisja toħodna fid-deżert biex Alla jara x'għandna f'qalbna biex tara x'hemm f'qalbek, l-ewwel titneħħi l-maskra. Ġesu Kristu llum jitla fuq il-muntanja propju biex jirrivela juri l-identità vera tiegħu. Għax kull bniedem huwa misteru. Aħna misteru għalina nfusna u aħna misteru għall-oħrajn. Hija impressjonanti kemm naħsbu li nafuhom l-oħrajn jgħidulek nofs storja fuqhom, jgħidulek nofs ġrejja fuq xi ħadd u f'daqqa il-ħin tbiddel il-perspettiva kollha. U aħna llum għalhekk importanti ħafna jekk id-deżert huwa l-perjodu fejn aħna nisimgħu il-muntanja wkoll nerġgħu nisimgħu il-leħen issimgħu lilu.
Il-muntanja fil-Bibja tafu li hija l-iktar post viċin biex tersaq lejn Alla. Il-bniedem Bibliku kien jemmen li fuq il-muntanja huwa l-iktar post viċin tas-sema. Allura l-Bibja mimlija bil-muntanji, m'għandix ħina biex ngħidilkom il-muntanji kollha li fil-Bibja, mill-muntanja Morija fejn Abram joffri l-ibnu, mill-muntanja Horeb. Il-kelma Horeb hija bħal Malti il-kelma ħerba li tinbidel fil-muntanja Sinai fejn Mose jitla biex iġib il-kmandamenti fejn ikollu xewqa kbira li jara l-wiċċ ta' Alla. Għal Elija li jagħmel vjaġġ twil, depressed, imkisser, ridu joqtluh u jmurġu l-istess muntanja, jmurġu l-muntanja Horeb u jkollu esperjenza ta' Alla. Il-Bibja l-muntanja hija importanti ħafna. Eżempju, San Matteo li qed naqraw din is-sena itina 5 muntanji li fuqha jitla Ġesu. Kważi l-Vanġelu mibni fuq dawn il-5 muntanji. U allura aħna importanti wkoll li nindunaw li fil-ħajja tagħna għandna bżonn li jkollna. Hemm psikologu jismu Maslow li jitkellem ħafna fuq li fil-ħajja għandek bżonn ikollok peak experiences. Li xi mumenti kollok jekk tħobbi li xi ħadd tkun hemm mument li tinnamra miegħu jew magħha. Jekk inti għandek inkien saċerdoti tkun hemm mument li jkolli esperjenza. Aħna fil-ħajja tagħna ngħixu ħafna fuq il-qoxra. Ħafna minna m'għandhomx esperjenza tal-ħajja nisranija. Fuq il-muntanja għandna żewġ min nies li llum jidhru anke Mose u Elija li jsiru ċ-ċavetta li biha nistgħu nifhmu it-test tal-Iskrittura. Min kien Mose? Mose huwa l-bniedem li kellu jneħħi l-maskra l-ewwel kien iqisu bħala Eġizzjan, imbagħad spiċċa maħrub 40 sena fid-deżert, imbagħad jitla fuq il-muntanja jitlob ħaġa waħda Mose. Lil Alla jgħidlu urini wiċċek. Ejdli daqsxejn min int. U Alla jgħidlu le ma tarax wiċċi tara dari. Mose ma setax jara l-wiċċ vera ta' Alla. U anke Elija. U għal-persuna li kien imkisser fil-Bibja u Alla jtellaw ġodin il-muntanja, anzi jdaħlu ġoqar minn ġodin il-muntanja, ħalli Elija jerġa' jitwieled mill-ġdid. Elija wkoll ismu tfisser minnu bħal Alla. U aħna wkoll suppost l-iktar xewqa li għandu kollu bżonn ikollu in-nisrani, kull nisrani, hija li nara l-wiċċ ta' Alla. Minnu dan Alla? ħafna minna ma nafuħx il-Alla ta' għandna immaġinazzjoni tiegħu. Fil-ħajja hemm differenza kbira bejn l-idejat u l-esperjenza. Ħafna minna idejat għandna fuq Alla. U jiena żarda ngħid li ħafna minna għandna idejat żbaljati fuq Alla. U Alla li pattija, u Alla li taqbiżlu, u Alla li impressjonanti meta tisma' ħafna nies anke ġieli tisma' persuni li jgħidulek li ma jemmnux f'Alla, u meta jgħidulek għalfejn ma jemmnux f'Alla, ikollha ftit ngħidilhom anke jien ma nemmix f'dak Alla tagħkom. Għax l-idejat fuq Alla joħolqu l-idoli fuq Alla. Illum l-appost li mhux idejat jagħtihom Ġesu, mhux tagħlim jagħtihom Ġesu, jagħtihom esperjenza. L-esperjenza, l-idejat biddilhom. Daqqa taħseb mod u daqqa taħseb moħħ tieħor. L-esperjenza tbiddel lilek. Għadilkom eżempju biex tifhmuni sewwa. Jien għamilt ħafna studju f'ħajti fuq bereavement, meta jmutlek xi ħadd. Il-masters tiegħi prattikament kienet ħafna fuq dan l-istudju. Għamilt ħafna talks fuq bereavement. Bħala assis għamilt ħafna funerali, assistejt nies imutu. Imma 4 snin ilu qatt ma kienet misset lili. 4 snin ilu mitmissieri, sena l-oħra mitħija f'daqqa. Hemm differenza kbira bejn l-idejat u l-istudju li għamilt meta tgħaddi minnha. Differenza mhu l-isptar u nara xi ħadd jgħidu li faderejja u għamel il-griżma u nidħol l-isptar u nsib il-ħija qed imut meta ġurnata qabel kien għadu sew. Hija differenza kbira, dik hija esperjenza tiegħi. Inti qatt ma tgħaddi nista' nitfen 1000 missier, ma missierek darba titfnu. Bħalhom tista' tkun inti speċjalista l-isptar, taħdem fil-maternity u tkun twellet it-tfal, imma jekk qatt ma wellit tfal, ma tistax tifhem xi tħosslhom meta twellet.
Dik hija esperjenza, ħafna minnkom ġenituri li tbidlek għal dejjem f'ħajtek. Aħna fil-ħajja tagħna tinduna li ħafna nies qegħdin jitilqu l-fidi għax il-fidi għalihom esperjenza. Il-fidi għalihom hija idea mhux esperjenza. Daqqa jaħsbu hekk u daqqa jaħsbu b'mod ieħor. In-nies li veru jħallu il-fidi tbiddilhom huma n-nies li jfittxu l-wiċċ ta' Alla u jħallu lil Alla jurihom minhu. Urini wiċċek, semmali leħnek, illum fuq il-muntanja l-wiċċ ta' Alla fil-Bibja l-wiċċ huwa xi ħaġa vera importanti għax aħna l-iktar li nikkomunikaw bil-wiċċ. Jiena jekk imdejjaq tindunaw mill-wiċċ, jekk jien marit tinduna mill-wiċċ, jekk int ferħan tinduna mill-wiċċ, jekk xi ħadd ikollu grazzja ma' xi ħadd, il-wiċċ u l-ħars, aħna anke wiċċna. Aħna l-bnedmin l-unika mod li nikkomunikaw dak li hemm ġewwa barra hija bit-toqob, mhux hekk? Kelma u x'għandna ġew wiċċna? Balla toqob, seba' toqob, żewġ għajnej, widnejn biex dak li hemm ġewwa nikkomunikaw barra. U allura meta l-bniedem jitlob li jara l-wiċċ ta' Alla minhu dan Alla, Alla jurina l-wiċċ veru tiegħu fil-wiċċ ta' Kristu Ġesu. Dak li Mosè ma setax jara fuq il-muntanja għalhekk illum qiegħed ħdej Ġesu biex jara l-wiċċ ta' Alla f'Ġesu Kristu. Jekk toħorġu barra u taraw l-ikoni li hawn fil-pjazza, tindunaw li fit-trasfigurazzjoni Mosè għandu għajn waħda u Elija għandu għajn waħda. Għax l-artist li Amerikon irid juri li biex jaraw lil Kristu l-Alla ta' veru rridu jarawh f'għajnejn Ġesu Kristu. Aħna għandna bżonn ukoll jekk meta bniedem jinbidel l-iktar bidla kbira tkun fil-wiċċ. Ġieli smajtu l-missierkom jew xi ħadd irrabjat? Wiċċu kif ikun? Taljun mhux hekk? Allura meta jien naf meta kien jirrabja missieri eżempju meta kont żgħir jibda jirrabja jew xi ħaġa x'konna nagħmlu aħna hu mbagħad imur jorqod x'imkien u tingrazzja l-riqat, mbagħad qum u tara wiċċu. Jekk ikun qed jitħaq tgħid għaddilu. Jekk ikun għadu bin-nervi, il-wiċċ juri l-persuna, jekk tidħol x'imkien u tara wiċċ ta' xi ħadd, tgħid jekk hux burdata tajba, aħna nfittxu l-wiċċ ta' Alla. U ħafna minna jaħsbu li l-wiċċ ta' Alla huwa dejjem irrabjat. Il-wiċċ huwa mera. Fil-psikoloġija nitkellmu ħafna li l-wiċċ huwa mera. It-tfal jitgħallmu minn huma mill-wiċċ tal-omm. Il-wiċċ tal-ieħor huwa mera, jien bħalissa mhux qed nara lil nnifsi qed nara lilkom. Jekk tixbaw u titilqu kollha lil hemm tkunu mera għalija. Aħna naraw li xulxin, aħna nitwildu, it-tfal għandhom bżonn il-ħars tal-imħabba u aħna bħala persuni għalhekk il-wiċċ ta' Kristu der jixel b'kollu dawl biex id-dawl tiegħu idawwal il-wiċċ tagħna. Għax meta xi ħadd iħares lejk bl-imħabba ibidlek, iħawdek, tara d-dinja mill-lenti differenti. Aħna fir-randama nistgħux inħarsu lejn il-wiċċ ta' Alla qisu rrabjat qed jistennik taqta' l-ħelu biex itik xi rigal, aħna nħarsu lejn il-wiċċ ta' Alla kif urjunna l-mulej Ġesu. Aħna fil-ħajja tagħna nagħmlu ħafna naħlu ħafna enerġija naħbu minn aħna. Għax ħajjgħidu n-nies, ħafna nies il-ħin kollu bis-sigriti jippruvaw ma jurux l-oħrajn ġieli anke fil-Mart hawnhekk. Illa ma turix xi ħadd li qed l-isptar, qisu aħna ma nistgħux imorru l-isptar, mhux kulħadd ħadd missu. Aħna fil-ħajja tagħna min hu mbeżza jagħmel ħajtu kollu biex jipprova jaħbi wiċċu, biex jipprova jżomm il-maskra. Hemm enerġija kbira, hemm iktar enerġija biex taħbi milli biex tikxef. Ara n-nies li huma liberi. What you see, you get. Għalfejn il-Madonna jgħidu l-Immakkulata? Għax ma kellax taħbi xejn. Bla teba. L-iktar nies li huma liberi huma n-nies li ma jgħixux ħajjithom x'ħajjgħidu fuqhom in-nies. L-iktar ħaġa sabiħa li kellu Ġesu li ma kienx jiġi kkundizzjonat minn dak li jgħidu fuq, kien minnhom rridu jagħmluh sultan u ħarab lem. U minnhom bdew jgħidulu inti għandek fik xitan u ħarab lem ukoll. L-identità tiegħu ma kienx skont dak li l-oħrajn jgħidu fuqu.
L-identità ta' Ġesu kienet min kien. U allura fil-festa tal-lum, fil-liturġija tal-lum, fil-qari tal-lum, il-mulej jixtieq jippurifika l-għajnejna. Għalhekk fil-beatitudni nisimgħu dawk ta' qalb safja jaraw lil Alla. Illum hija festa li fil-Knisja Orjentali, fil-Knisja Ortodossa għandha importanza kbira. Għax biex issir dixxiplu ta' dan Ġesu, inti l-ewwel trid tarah. L-ewwel trid tkun taf min hu. Biex ikollok esperjenza tiegħu, eżempju San Pietru fl-ittra tiegħu li kiteb snin wara jgħid aħna mhux qed ngħidulkom ħmerijiet aħna mhux qed ngħidulkom ħrejjef, aħna konna miegħu fuq il-muntanja, aħna rajna l-glorja tiegħu. Aħna nafu li Ġesu ta' Nażaret mhux rabbi bravu biss, mhux bniedem tajjeb biss, mhux it-tifel ta' Marija u ta' Ġuseppi biss, imma huwa dawl minn dawl. Alla veru minn alla veru, imnissel mhux magħmul. Dan huwa verament li ben Alla. U din tbiddel kollox fil-ħajja tagħna. Il-Vanġelu kollu huwa mixja biex aħna niskopru min hu Ġesu. Li tkun dixxiplu tfisser għalhekk tellaħħom miegħu, tella tlieta miegħu biex ikollhom esperjenza profonda tiegħu. Tellaħħom fuq il-muntanja u ħin minnhom urihom min kien. Tafu kemm hemm libertà meta turi lil xi ħadd minn int. Jiena jkolli ħafna ħin nagħmel counseling man-nies u nista' ngħidha din ġieli tara persuni minn barra, tiġġudikhom minn barra. Mbagħad tiġi persuna tgħidli biċċa mill-istorja. Tistinilu kelli esperjenza ma' xi ħadd u jien kont qed nipprova ngħin il dan ir-raġel żagħżugħ u ma stajtx nifhem eżatt x'inhi l-problema qisu. Sakemm ġurnata hekk wara ċertu sessions jgħidli li kien abbużat. U x'in skoprejt li dan għadda minn abbuż sesswali, indunajt li dik il-biċċa li jurini jistajt nifhem biha il-ħajja tiegħu kollha. Ġieli jkun hemm persuni tiltaqa' magħhom u tgħidulek isma' jien tlift il-ħija ta' kellna accident waqa' jew daħal trak ġo fih u tinduna ma li jgħidulek persuna dik il-biċċa jew mara tgħidlek l-esperjenza tal-familja tagħha jew tgħidlek li kien hemm iżwieġ tkisser jew impressjonanti meta persuna jgħidlek biċċa jurik biċċa minn dak li verament hu inti tinsa l-ġudizzju tista' ma taqbilx magħha dik il-persuna imma tibda tifhem li hemm element ta' tbatija. Aħna għandna l-marda li nikkundannaw u niġġudikaw il-kulħadd fuq barra. Imma x'ħin tisma' l-istorja ta' xi ħadd. Naħseb l-ikbar grazzja li tani Alla li jien saċerdot. Li ħafna drabi jiġu persuni jew fil-qrar jew f'counseling jgħidulek xi ħaġa li ma jgħiduha lil ħadd u tinduna kemm hija aħjar dik il-persuna kieku dik ma żommix għal dejjem sigrita. Hemm min bata fil-familja, hemm min ra violenza, hemm tant kull persuna għandha l-istorja tagħha. U meta l-persuna tħallik tara min hi tibda tħobba, x'aħna ħafna drabi jħobbuna għal dak li tagħmlu. Aħna jħobbuna għal dak li nidru. Aħna hija diffiċli ħafna biex xi ħadd iħobbok vera għal dak li int. U jekk inti tkun qed taħbi l-identità tiegħek u xi ħadd iħobbok, tkun taf li mhux ilek qed iħobb. Imma lill-immaġni tiegħek. Alla lilna jħares lejna bimħabba. Il-verb bil-Grik għal tħares hija emplebo li tfisser ippenetraħ bajneh. Meta Pietru falla fil-ġnien meta mar għand Kajfa u ġiet dik il-mara li qaltlu intu kol kont miegħu u Pietru qal ma nafux u minix parti minnu u jien minix mill-Galilija, il-Vanġelu jgħidilna li Ġesu dar u ħares lejn Pietru. U f'dik il-ħarsa ta' Ġesu lejn Pietru ittrasformah. Għaddih mill-esperjenza ta' trasfigurazzjoni minn bniedem inwerwer, minn bniedem inbeżza, minn bniedem giddib laqas jaf min hu. Dak il-ħin il-ġebla li hu Pietru tixxaqqaq u Pietru jibda jibki biki taqsim il-qalb għall-ħarsa ta' Ġesu. It-trasfigurazzjoni l-ebda bniedem ma jinbidel għax nedduh.
L-ebda bniedem ma jinbidel għax ħajmur l-infern. Il-bniedem skont il-Vanġelu jinbidel għax ikun maħbub. U intom tistgħu tgħiduli meta xi ħadd iħobbok ta' vera ibiddillek ħajtek ifejqek. L-esperjenzi kollha tipprova tfejjaq waħdek jien ħdimt ħafna ma' żgħażagħ anke Malta u tinduna li meta żagħżugħ isib persuna li tħobbu ta' vera, il-ħafna ħmerijiet ta' moħħu l-vizzju l-affarijiet jinbidlu totalment. Aħna it-trasfigurazzjoni tal-bniedem ma tiġix mit-teddid, tiġi mill-imħabba. Il-metanojja li jgħid Ġesu biex inbidlu l-mentalità titlob din. Aħna l-bnedmin kollha nirreżistu l-bidla. Aħna kif qegħdin nafu, kif ħan inbidlu ma nafux, il-bidla l-bniedem jirreżistija. U jekk irridu nagħmlu mixja fir-randan, jekk irridu nagħmlu mixja fil-ħajja nisranija, ma tistax tikber mingħajr ma tinbidel. Jekk irridu nikbru, irridu ninbidlu. Min jibqa' dejjem l-istess, il-ħajja nisranija tkun qisha passiġġata u mhux mixja li twaslek f'direzzjoni. Ma tbidlekx, il-Vanġelu jibqa' information. Fil-ħajja hemm 3 livelli, jew information, jew formation, jew transformation. Il-ħajja nisranija l-ħafna hija information. Jafu fuq Alla, forsi jemnu fih, ma daħan kax-xitan jemmen f'Alla. Formation hija meta tħalli l-kelma tbidlek, meta tippruva. Transformation jagħmilha biss l-Ispirtu ta' Alla. X'nisimgħu fuq il-muntanja? X'inhi l-qalba tal-Mamudija? Dan u ibni il-maħbub. Agapatos. Jien insib il-għaxqa tiegħi fih. Isimgħu lilu. Daw il-klima għandhom importanza kbira. Number 1 għal Ġesu. Ġesu kellu bżonn jisma' fil-momenti tqal ta' ħajtu li huwa iben u li Alla jħobbu. Il-kelma jalina. Kif tinbidel inti ta' vera? Meta tħoss li inti maħbub. Titilu kelli esperjenza ta' tfajla li ġabuha biex ngħinha ftit u minna rrid inkellem il-ġenituri tagħha. U l-tfajla qalt li, Fader, missieri żgur mhux ġej. Missieri għandu ħafna xi jagħmel, għandu r-raba, għandu l-eliqi, missier mhux ħajja ħin jiġiha. Minna meta ma nista' nikkuntattjah il-missierek jiena. Qalt li ma mhux ġej. Nċemppilu l-dar raġel, ġie dakinhar, għamilt sija nitkellem miegħu, jibki jgħidix ma niġix għat-tifla tiegħi ma niġix. U dit-tifla baqgħet imbelħa. L-impressjoni li kellet ta' missiera li hu l-ewwel ix-xogħol u mbagħad l-affarijiet l-oħra. Meta ndunat li missiera jekk jinqala xi ħaġa ħajkun hemm u jħobbha ta' vera, titfajla bdiet tinħeles, bdiet titkellem. Aħna għandna bżonn ħafna nesperjenzaw li aħna ulijiet Alla. Il-qalba tal-ħajja nisranija, Alla bat l-Ispirtu ta' Ibnu f'qalbna jgħajjat Abba missier, bekk m'intix iktar irsir imma iben, jekk iben werriet ukoll permezz ta' Alla. Kemm qawwija din ħaġa, kemm ma nipritkawix din ħaġa. Din hija l-qalba tal-Kristjaneżmu. L-iktar ħaġa importanti hi li jiena iben Alla, li Alla li adottani. Il-kliem li jgħid għal Ġesu jgħidu wkoll għalija u għalik. Inti binti maħbuba. Mhux binti biss, maħbuba. Anzi, insib il-għaxqa tiegħi fik. Ġilu qed twilhom it-tfal tagħkom? Għaw min it-tfal jitihom l-art, jitihom l-alqa, jitihom id-dar, jitihom il-btiġ, imma qatt ma jgħidilhom imma jien nħobbok. Tafu li aħna kollha għandna bżonna di? Tafu li aħna kollha għandna bżonn li nkunu u nħossuna, mhux biss nkunu, nħossuna uliet maħbuba. Tafu li l-Mamudija, il-qalba tal-għejd hija l-Mamudija. U l-qalba tal-Mamudija hija twelid ġdid u ġuf li fih aħna nitwildu mill-ġdid. Inti twiliet mill-ġdid?
Inti kif tħares lejn Alla bħala xi ħadd irrabjat għalik, bħala xi ħadd li għandu il-pitazzu joqgħod jikteb meta ġejt qudies u meta mitlab fajt jew bħala iben bint maħbuba minn Alla. Meta tinduna din ħajtek tinbidel, Aħna ninbidlu ħafna meta niskopru li aħna maħbuba. Kollox nagħmlu biex iħobbuna. Kollox nagħmlu, anke nagħtu ruħna x-xejtan biex iħobbuna aħna. Tinnutaw li tentazzjonijiet li smajna l-ġimgħa l-oħra kollha jduru mal-istess ħaġa jekk inti li bent Alla, jekk inti li bent Alla, jekk inti li bent Alla. Ġesu Kristu kellu di tentazzjoni kbira tul ħajtu kollha sa fuq is-salib. Il-ħallil jibda jgħidu jekk inti li bent Alla, inżel minn fuq is-salib u nemnu fik. Ma Ġesu kien jaf min kien. Kien jaf li huwa liben maħbub tal-Missier. U l-aħħar kelma fuq is-salib jgħidlu Missier Abba jinnerħi ruħi fidejk. Jekk hemm xi ħaġa li d-dinja tal-lum kulħadd qed jiġġieled fuqha, araw kemm għandna tfal jiġġieldu fuqha hija l-identità min jien, ta' min jien, għal min nappartjeni. Araw tfal f'Malta, familji mkissrin, għandna tant familji broken family, tfal ta' min huma? Ta' ommhom, tal-partner ta' ommhom, ta' missierhom in-naħa l-oħra jmorru miegħu fil-weekend, jien ta' min jien, min jien. Kull bniedem jisaqsi din mistoqsija. U ħafna drabi qatt mu ħadd inbidel jekk ma tħares lejk innifsek, Santu Wistin għandu dil kwotazzjoni trid toġob il-mulej, ma tistax toġbu jekk tibqa' sfigurat. X'tista' tagħmel biex issir sabiħ? One. L-ewwel ma tridx tibqa' toġbok id-dera maħmuġa tiegħek. Imbagħad itlob lil dak li sawrek fil-bidu. Biżbiżbuħitu ikun dak li sawrek, dak li jġeddek. Biex tinbidel l-ewwel irid ikun hemm skumdità. Biex imorru l-isptar u nagħmlu testijiet, normalment l-ewwel tkun hemm luġieħ x'imkien, tagħmel xi lejl muġuħ u mbagħad tgħid isma' ħammur niċċekkja. L-aħħar kelma nixtieq ngħid illum hija għalfejn hija tant importanti t-trasfigurazzjoni. Il-Knisja tiċċelebra darbtejn. Għax huwa biss min għandu esperjenza ta' Kristu trasfigurat, ta' dak li qal kemm hu sewwa li qegħdin hawn, ta' dak li ħalla d-dawl tat-Tabor jiddi fi qlubu, li jista' jibqa' ma' Kristu meta jiġi ppreżentat lilna ftit ġimgħat oħra sfigurat. Bla sura, bla ġmiel, jisu abbandonat minn Alla u mill-bnedmin. Dawk il-kantiċi tal-qaddejta jaħweta Iżajja besqulu, nitfulu l-ħitti. Kien jisu bniedem ikkundannat minn Alla u mill-bnedmin. Kif ħatibqa' temmen f'Alla meta jkun sfigurat? Meta jkun hemm miċpar, meta nitlu fil-lejl mudlam. Ħafna minna l-esperjenza li għandna tal-Alla mhux tat-Tabor u tal-Kalvarju. Madwarna ħafna nies iħossu li Alla huwa il-bogħod huwa għajtulu ma semax. Araw tas-santwarju kemm jiġu nies hawnhekk jitolbu lill-Madonna u jitolbu għall-fidi u kulħadd bil-weġa' tiegħu. Kif ħatemmen f'Alla meta jkun silenzjuż, meta jidher tellif, meta qisu rebaħ il-ħażen ta' madwarna? Jekk ikollok esperjenza tiegħu trasfigurat, jekk inti tkun qed tinbidel, mhux biżżejjed li Ġesu jinbidel. In-nisran huwa dak li jgħid jien ma nibżax mill-ħsara tippost kompluha għax inti miegħi, mhux waħdi. Jekk Alla jgħidlek inti jibni l-maħbub, allura mhux ħajtelqek qatt. Jistgħu jiċċaqalqu l-muntanji, jistgħu jiteżżu l-orjiet imma mħabbti minn miegħek ma titħarrikx u slim tal-patt tiegħi miegħek ma jiteżżis. Meta inti tkun tħobb li xi ħadd ta' vera, araw intom mawlidkom, ħafna minnkom it-tfal, anke jekk jitilqu jaħdu droga jew jħawdu jew jkissru l-familja jew tinduna, imma inti ommhom tibqa' tarhom meta rajthom babies, inti tibqa' tarhom meta rajthom jimxu, inti tarhom meta għamlu l-ewwel qarbina, meta kienu abbatini, inti tarhom blenti differenti mill-oħrajn.
Dik hija trasfigurazzjoni li xi ħadd tibqa' taraħ mill-lenti tal-imħabba. Jien naf ħaneħdulkom eżempju hekk, eżempju immaġinaw għax huwa eżempju ċaru qudiemna f'Malta, immaġinaw il-bjon tal-ALS. 10 snin ilu kien żagħżugħ fl-aqwa tiegħu, kollu saħħa, sportiv, gustus. Illum taraħ tabdek uġieħ ta' qalb hu miskien. Imma kif tibqa' tħobbu l-mara tiegħu, kif tibqa' tħobbu, kif tibqa' miegħu? Għax ratu fl-aqwa tiegħu, taf buħija tiegħu. Dilu kelli esperjenza Malta jiena ta' żagħżugħ li miet ta' 33 sena u kont ħafna l-onkoloġija mit l-aħħar 3 ijiem miegħu qabel ma miet. U n-nersi safx qaluli fader, qalu li din mhux normali ta' din, meta raw il-din nagħmlu qudiesa fil-kamra tiegħu u nitolbu flimkien, qal li din mhux normali, in-nersis qed nifhem jiena tal-wards tal-isptar tal-onkoloġi. Qalu li hawnhekk rajna ħafna jisseparaw. Malli l-mara tkun marida u jaraw li serjament, jitilquha. Għajti ħares lejha jiena din in-ners. Għaw min meta wieħed jisfigura ruħu, meta wieħed jimrat, meta wieħed ikollu xi ħaġa, jitilqu ma jibqax viċin. Aħna kif ħanibqgħu nemmnu fil-bnedmin anke meta jkunu sfigurati, meta ma jkunux kif nimmaġinawhom aħna, għax inkunu rajnihom trasfigurati. Ngħiduha mal-Knisja din meta narawha sfigurata, tibqa' temmen fiha. Ngħiduha għal persuni li nħobbu. Il-glorja ta' Alla u għal-bniedem li huwa ħaj. Jekk hemm xi ħaġa li l-metanojja, il-konverżjoni tittamlinna hija li ninbidlu. Alla kapaċi jbiddel caterpillar u jagħmlu farfett. Kapaċi jbiddel il-ramel tal-baħar u jagħmilhom perli. Kapaċi jbiddel il-kowl u jagħmilhom diamanti. U Alla mhux kapaċi jbiddel lilna. L-ikbar reklam li nistgħu aħna nagħmlu lil Alla hija li aħna nkunu mibdulin. Il-mixja tal-ħajja tagħna kollha hija Alla tagħna żmien f'ħajjitna biex fih nistgħu nitgħallmu nsiru nafu minn aħna, nsiru nafu minn huma l-oħrajn, nsiru nafu minn huwa u ninbidlu. Metanojja, indem u emmen. Tbiddel u emmen li Alla iħobbok. Jekk trid tikber, trid tinbidel. Dak li qal ħajkun id-dawl fid-dlam, jgħid San Pawl, dak huwa li jiddi fi qlubna. Illum hija festa tad-dawl. Il-festa li f'dan id-dawl tiegħu naraw id-dawl. Fid-dawl tiegħu aħna insibu l-identità tagħna. Fil-film The Man Without a Face, fl-aħħar tiegħu, dan ir-raġel li jiġi projbit li jibqa' jiltaqa' ma' dak it-tifel imħabba l-każ li kellu qabel. Minnhom jgħidlu, "You saved my life." Inti urejtni dak li jiena kont tfint ġewwa fija. U t-tifel jgħidlu, "You saved my life." Għax inti urejtni li jiena nista' ikolli l-fiduċja tiegħek. Hawn pajjiżi fl-Ewropa fejn qed jitolbu lill-anzjani jiftħu d-dar tagħhom għall-istudenti tal-università, joffrulhom lodging b'xejn. Biex l-anzjani ma jqogħdux waħedhom u fl-esperiment li qed isir ħafna anzjani tant saru jħobbuhom lil dawn iż-żgħażagħ li anke wara li telqu baqgħu marbutin magħhom. Aħna l-bnedmin biex ninbidlu ma ninbidlux ġo laboratorju, ninbidlu f'esperjenza ta' mħabba. Illum Ġesu lid-dixxipli telagħhom fuq il-muntanja biex jurihom min kien, ħalli anke fl-iktar momenti li ma jarfuhx u fl-iktar momenti li jkollhom id-dubju jibqgħu jemmnu fl-imħabba u l-preżenza tiegħu. Bil-wifa? U issa x'niskopru din l-identità profonda ta' wlied, induru lejn il-missier u nitolbu t-talba li għallimna il-Mulej Ġesu.
Sirna li inti fismewit jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema ekda fl-art. Hobsna, hobsna ta' kuljum. Atina l-lum. Aħfrilna it-tnubit tagħna. Aħfrilna it-tnubit tagħna. Bħalma aħna kol nafru. Lil min ħati għalina. La daħalniex fl-ebda tiġrib, isteħlisna minn kull deni, missirna. Nitolbu, o missier inti rejt li fuq il-muntanja qaddisa. Id-disċipli tiegħek jaraw il-glorja tiegħek. Għamel li aħna wkoll inħarsu lejn ibnek u fid-dawl tiegħu naraw id-dawl. U nħallu d-dawl tiegħu jiddi fi qlubna u jkeċċi mill-qlub tagħna id-dlamijiet tad-dubju u tal-biża. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U tinżel fuqna l-barka ta' Alla li jħobbna, il-missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru ħut inkomplu ngħixu r-randan fil-paċi ta' Kristu. Il-veru fer jiġi mill-lajn tal-paċi. Il-veru fer jimla il-qalb tal-bniedem. U ġiġanar bisħana tal-imħabba. Il-vera ħajja timla bil-kuraġġ u slim. Il-veru fer qed jibni dinja ġdida bħal raġna tama kontra l-amijiet. Il-veru fer jiġi mid-dawl u id-dija li jiddiċar fi qlub nedmin sinċira. Il-verità ifrot l-imħabba vera ma tibża xejn quddiem il-qer u l-falsità. Il-veru fer jeħles lil-qalb il-sira li tinfex f'Anja vera tal-ħelsien. Il-veru fer qed jiksib dinja kollha.